Aktar minn 200 tifel u tifla li jgħixu fi 18-il dar residenzjali ta' tfal f'pajjiżna ser ikunu qed igawdu minn librerija tal-Kodba. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministeru għall-Edukazzjoni flimkien mal-Ministeru għas-Solidarjetà Soċjali u l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu fejn fiha tnediet l-inizjattiva Il-Kodba huma l-ikbar ħbieb tiegħek. Issa qegħdin ngħidu li bil-iskema ġdida il-Kodba huma l-aqwa ħbieb tagħna ħankunu qegħdin nagħmlu librerija għażla ta' Kodba f'kull dar residenzjali. Id-direttur ta' Dar San Giuseppe f'Santa Venera, Fader Luis Mallija, tenna sodisfazzjon tiegħu għal din l-inizjattiva li sertejn ittejjeb il-qari għat-tfal fid-djar residenzjali madwar il-pajjiż. Grazzi ferm għaliex din hija opportunità oħra li dawn it-tfal ħarsu l-qudiem dan is-sens sabiħ tal-ħajja. U l-qari huwa parti sabiħa lejn il-ħajja. Intant il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici spjega li l-Kodba bil-Malti u l-Ingliż li ntażlu huma adattati għat-tfal li jinsabu f'dawn id-djar. Il-Kodba li jagħti aħna nagħtu bejn wieħed u ieħor 5 kodba għal kull tifel jew tifla. L-medja diki, ġifi kull tifel u tifla ħajrċievi 5 kodba. Ikunu kodba li jolqtu l-gosti tagħhom. Jiġifieri dan mhux sempliċement tagħti ktieb imma ikun hemm xogħol qabel sabiex nassiguraw illi l-kodba jkunu skont il-gosti ta' daw it-tfal li ħajaqrawhom. Il-Ministru Michael Falzon tenna l-importanza ta' din l-iskema li ser tkompli tgħin fil-qasam tal-litterizmu f'pajjiżna. Fid-dinja b'mod jew ieħor jistgħu jieħdulek kollox, tista' titlef kollox minn barra dak li tkun tallimt. U ovvjament naħseb l-iktar sigriet li wieħed jitgħallem huwa dejjem il-litterizmu l-qari għax hekk inti m'intix kapaċi taqra kif tista' tistudja suġġetti oħrajn huma x'inhuma. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.